U-turns, tidwir bil-kliem, attakki partiġani u argumenti puerili. L-elementi ewlenin li karatterizzaw l-interventi ta' Robert Abela waqt dibattitu mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech. B'kuntrast, Bernard Grech kien ċar u fukat fi kliemu u intis li jagħti s-serħan il-moħħ għal-futur ta' pajjiżna. Waqt id-dibattitu bejn iż-żewġ mexxejja l-Prim Ministru reġa' għażel in-negattività fil-waqt li ma weġibx l-aktar mistoqsijiet bażiċi. Dwar il-governanza ma weġibx, anzi insista li ma kienx hemm każi ta' governanza ħażina. Dwar it-taxxi ma weġibx u minflok prova jiddieħaq bil-proposti tal-Partit Nazzjonalista li jinċentivaw prattiċi tajbin. Dwar it-traffiku ma weġibx u farfara fuq l-inċidenti, imma ikkommetta ruħu dwar ħaġa waħda, ċoe li bi gvern laburista ieħor se jsiru l-iżbalji. Pressat dwar il-permess li nħareġ ftit tal-imilu għal żvilupp ta' kważi 200 appartament f'ta' Sannat, Abela għażel li jiddefendi dan il-permess u qal li kollox għaddej mill-proċessi normali, imma ma semmix il-laqa li kellu mal-iżviluppatur qabel ħareġ l-imsemmi permess. Dwar il-permess ta' Sannat, dan mhuwiex definittiv. Il-kwistjoni ta' permessi trid ukoll tiġi mhux miżjud aktar evalwat. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech jirribatti b'dan il-mod. L-awtonomija tagħha, però ma jimpurtax bil-jumie qabel ikun hemm xi ikla tajba. F'affermazzjoni ta' kemm Abela jgħix f'univers parallel u ta' kemm hu maqtuħ mir-realtajiet u d-diffikultajiet li qed taħabtu wiċċhom magħhom in-negozji f'pajjiżna, tul dan id-dibattitu ma lissen qatt il-kelma Greylist u meta mitlub jikkummenta dwar il-problemi li qed jaffaċċjaw in-negozjanti reġa' tefaħħa fuq il-banek. Intant il-Kamra tal-Kummerċ staqsiet kif Robert Abela se jinċentiva n-negozji jagħmlu qabża ta' kwalità u għax ma kellux it-tweġiba miktuba fil-karti li jagħmel dibattitu sħiħ iqalleb fihom, għamel dak li dejjem jagħmel meta jsib ruħu daru mal-ħajt u attakka lill-Partit Nazzjonalista dwar l-ESG. Mistoqsim bad dwar id-deficit li sploda f'pajjiżna Abela qal li ma jagħmilx sens li jrażżan id-deficit, kliem li ftit li xejn impressjona lin-negozjanti li kellu qudiemu.